Il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ ippreżenta l-pjan ta' ħidma tiegħu għax-xhur li ġejjin wara li saret diskussjoni wiesa ma' setturi differenti tas-soċjetà fosthom maż-żgħażagħ infushom. Pjan li kien jinkludi wkoll il-kontribut ta' Aġenzija Żgħażagħ. Chiara Vassallo, President tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ, saħqet li l-pjan ta' ħidma tagħhom jikkonsisti f'diversi proposti li jinqasmu f'setturi maġġuri. Tista' tgħid li jinqasam f'erba' setturi maġġuri fejn aħna tinsaħħu l-ħidma tagħna mal-għaqdiet membri tagħna, kif ukoll qed naraw li nofru iktar opportunitajiet għal żgħażagħ in ġenerali f'Malta u Għawdex kemm permezz tal-ħidma tal-membri tagħna kif ukoll affarijiet li jiġu provduti minn entitajiet differenti madwar Malta. Il-ħidma tal-KNZ hija waħda proattiva kemm fuq livell lokali kif ukoll dak internazzjonali. Naħdmu wkoll biex insaħħu r-rappreżentanza ta' Malta fuq livell internazzjonali kemm ġewwa l-Ewropa permezz tal-European Youth Forum kif ukoll fis-settur tal-Commonwealth u qed naħdmu wkoll biex ikollna diversi proġetti ma' pajjiżi u ma' Kunsilli Nazzjonali taż-Żgħażagħ madwar l-Ewropa. F'dan il-pjan ta' ħidma saret enfasi partikolari fuq setturi li ġieli jiġu minsija fosthom il-qasam tas-saħħa mentali. Ħidma importanti ħafna li ħadd qed intwera f'dan il-work plan ukoll huwa iktar ħidma f'setturi li sfortunatament ġieli jiġu minsija fis-soċjetà bħal huma l-isport u l-arti kif ukoll qed nagħmlu enfasi kbira fuq is-saħħa mentali biex aħna dejjem nuru li hemm opportunitajiet f'daw is-setturi u biex iż-żgħażagħ ikunu jistgħu jipparteċipaw u juru dak li huma jixtiequ jaraw jinbidel fis-soċjetà anki jekk huma forsi mhumiex daqshekk mitla tal-politika allura ma jmorrux għas-sezzjoni tal-Parlament Nazzjonali taż-Żgħażagħ, imma xorta waħda jingħataw l-opportunità li jsemgħu leħinhom. Marija Franca Lanza għal Net News.